L-ebda intħil fil-każ tal-ħelsien permezz ta' police bail tal-plejer Daniel Bogdanovic li nsab mixli li jedet u aggredixxa lil martu. Hekk ikkonkludiet l-inkjesta li saret mill-ex brigadier Carmel Vassallo fuq talba tal-Prim Ministru. Kif wieħed il-Gvern ippubblika l-inkjesta. Fis-6 ta' Novembru artiklu pubblikat fuq il-Malta Today kien irrapporta li uffiċjal fih dan Ministeru għamel pressjoni biex plejer tal-futbol tax-Xewkija Tigers jinħeles mill-arrest biex jilab kontra Kerċem. Madankollu wara investigazzjoni bir-reqqa tant li nstemaw recordings ta' telefonati u anke tieħdet xhieda tan-nies involuti fil-każ ma nstab li l-ebda uffiċjal għoli ma għamel pressjoni biex il-plejer in kwistjoni jingħata dik magħrufa bħala l-police bail. Dwar dan il-każ Jesmond Zammit, il-kap tas-segretarjat fih dan is-segretarjat parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea kien issospenda lilu nnifsu. Fi stqarrija Zammit li huwa wkoll il-coach tax-Xewkija qal li se jtemm ħidmitu fil-Gvern sabiex ma jintefa' l-ebda dell-ikra fuq il-ħidma tad-Dekasteru li għalih is-Segretarju Parlamentari Ian Burge huwa responsabbli. Intant l-inkjesta ħarġet tgħid li kien hemm telefonata waħda li saret ma' Jesmond Zammit, telefonata lill-assistent kummissarju Carmelo Magri maħsuba biex ikun jaf x'qed jiġri. Però kien mar-riżulta li kienet qed teżerċita xi tip ta' pressjoni. Tantu hekk li l-coach kien diġà għamel arranġamenti biex jittella xi ħadd ieħor flok Bogdanovic, żied jgħid ir-rapport tal-inkjesta. Fil-fatt kienet konverzazzjoni bejn is-supretendent u l-ispettur tal-Assa tar-Raba Tawlex li waslu biex Bogdanovic jingħata l-police bail. Fil-waqt li ma ntefa' l-ebda dell-ikraħ fuq uffiċjali għolja tal-Gvern, l-inkjesta qalet ċaru tont li kien hemm element ta' nuqqas ta' sensittività fid-deċiżjoni tal-police bail. Fid-dawl ta' dan il-Gvern sostna li qed jifli r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta u se jkun qed jimplementhom fosthom fl-att il-ġdid dwar il-vjolenza domestika.